95.4% tal-Maltin iqisu li l-Malti u l-lingwa ewlenija tagħhom. Dan skont sarriċ li sar mill-istatistiku u l-lettur fl-Università ta' Malta Dr. Vincent Marmara dwar il-qagħda tal-lingwa Maltija. Dan tħabbar waqt konferenza li tellet mill-Forum Nazzjonali dwar l-Ilsin Malti fil-Palazz Verdala taħt il-patroċinju tal-President George Vella, fejn ukoll kien preżenti l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Fi preżentazzjoni tiegħu Dr. Marmara qal kif minn dan l-istħarriġ ħareġ li l-maġġoranza assoluta tal-adulti għandhom għal-qalbhom il-Malti, tant li jqisuh bħala l-lingwa ewlenija tagħhom. L-istħarriġ sar bis-sem ta' 600 persuna li għandhom minn 16-il sena l fuq u skont id-demografija tal-pajjiż, l-età u l-lokalità tagħhom bir-riżultat jirrifletti il-fema ġenerali. L-sarriċ wara wkoll kif 12.7% jikkunsidraw l-Ingliż bħala waħda mill-lingwi ewlenin tagħhom. Jirriżulta li 95% tal-Maltin jitkellmu bil-Malti ma' qrabathom, waqt li 13.5% qalu li jikkomunikaw magħhom bl-Ingliż. Il-maġġoranza ta' dawk li jitkellmu bl-Ingliż mal-qraba tagħhom jew 19.8% joqogħdu fit-tramuntana tal-Port il-Kbir, f'lokalitajiet bħal Taslima, il-Gżira, San Ġiljan u s-Swieqi fost l-oħrajn. Minn dawk li ħadu sehem fl-istarriċ 68.3% tal-ġenituri tat-tfal taħt 18-il sena ikellmu lil uliedhom bil-Malti, filwaqt li 15.9% jkellmuhom bl-Ingliż u 15.9% ikellmuhom biż-żewġ lingwi. Ġenituri ta' bejn is-26 sena u l-45 sena huma l-aktar li wieġbu li wliedhom jifhmu biss bl-Ingliż b'24.3%. Dawk li joqogħdu fit-tramuntana tal-Port il-Kbir l-aktar li qalu li wliedhom jifhmu biss l-Ingliż b'30.4% minnhom. Il-Ministru Bonnici qal kif il-Malti jintuża wkoll għall-espressjoni artistika u kulturali tagħna, tant li fl-isħarriġ naraw konkurrenza inkoraġġanti mill-Maltin għal attivitajiet kulturali bil-lingwa Maltija. Dan kif kważi nofs il-Maltin jattendu attivitajiet kulturali bl-aktar attivitajiet preferuti 53.7% u ma dawk li jkunu bil-lingwa Maltija biss. L-isħarriġ wara wkoll kif l-aħbarijiet online bil-Malti huma l-aktar infittxija b'57.7%, filwaqt li kważi 85% tal-Maltin jaqblu lil barranin li jgħixu Malta għandhom jitalmu il-Malti. Tkellmet ukoll il-Kap Eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Irsin Malti Norma Saliba li sostniet li l-Malti il-ħarsien u t-tisħiħ tiegħu għandu jsir priorità nazzjonali.